Finlandja 5, Malta xejn. It-tim nazzjonali Malti tilef biskor kbir ta' 5-0 f'partita ta' ħbiberija illi intlapet fit-Turkija kontra l-Finlandja. Il-wirja tat-tim Malti kienet ferm qar minn dik illi kellhom nhar il-ħamis illi għadda meta dakinhar tilfu bl-iskor ta' 1-0 gol fl-aħħar minuta kontra il-Lussemburgu. Il-Finlandja fetħu l-iskor fit-13 minuta meta minn corner ta' Jagubi Taimi waqqa l-ballun bir-ras lejn Pukki illi skorja b'daqqa ta' ras. 10 minuti wara l-avversarji irdoppjaw b'gol ta' Taimi illi skorja minn rebound wara illi Hogg kien għadu kemm salva xut tajjeb ta' Pukki. Kollox kompla ġej ħażin għat-tim Malti u wara nofsija lob kienu diġà 3-0 minn taħt wara illi Pukki għal darb'oħra skorja b'xutt fil-baxx. L-ewwel okkażjoni illi ħoloq it-tim Malti waslet mas-sija lob meta Lugambin rax-xut tiegħu imur ftit barra. Bil-Finlandiżi ikomplu jiddominaw fl-aħħar 6 minuti tal-partita l-istess Finlandja skurjaw darbtejn oħra. L-ewwel kien Jensen illi skorja mill-viċin wara cross minant Toivio u wara kien Soiri illi skorja mill-viċin għall-iskor finali Finlandja 5 Malta xejn. Din kienet it-tielet telfa minn 3 partiti minn meta Tom Senfi ilu imexxi lil Malta wara telfiet kontra Estonja u Lussemburgu kollha partiti ta' ħbiberija. Din kienet it-8 darba illi Malta u l-Finlandja labu kontra xulxin u l-5 darba illi it-tim Malti ħareġ tellif. L-unika darba illi Malta kienet rebħet kontra l-Finlandja kien fis-sena 1988 meta dakinhar il-Maltin ħarġu rebbieħa 2-0 fir-Rothmans Tournament.